L-appuntamenti fid-Dipartiment tad-Dentistrija tal-Isptar Mater Dei mhux talli qed ikunu posposti imma qed ikunu posposti b'mod indefinit. F'Diċembru Net News kien xandar servizz dwar dokumenti li ksibna u li juru kif pazjenti qed ikunu informati li l-appuntament tagħhom tħassar mingħajr ma jnataw data ġdida. Jirriżulta li dan qed jiġri minħabba nuqqas kbir ta' dentisti fid-Dipartiment tad-Dentistrija. Jirriżulta li d-Dipartiment tad-Dentistrija kien qed jinforma lil pazjenti li għandhom appuntament li dan ġie kanċellat minħabba raġunijiet li m'għandhomx kontroll fuqhom. Jirriżulta li din il-problema għadha ma solvitx hekk kif Net News kompla jirċievi aktar telefonati ta' pazjenti rrabjati. 2015 kont mort l-isptar biex jagħmlu li appuntament u għad li sena u xahar ieħor. Għattilha l-Marelli, għattilha m'hemmx tagħmel u biex ma ntawwalitx għamlet li l-appuntament for the 18th of this January da, ġifieri. U jiena minna li ħammuru on the 18th, irċevejt itra mill-isptar fejn tgħidli biex ma mmurx għall-appuntament. Il-persuna spjegata għalfejn ħassrula l-appuntament. ċempilt il-customer care biex nara għaliex għalli għax dentisti m'għandniex. Konsegwenza ta' dan il-gvern għamel sejħa biex dentisti jagħmlu xogħol fil-privat u jitħallsu mal-gvern. Sa dan it-tant il-pazjenti qed ikomplu jitħallew jistennew biex jagħmlu l-visti li għandhom bżonn u li s'issa għadhom ma jafux meta. Dan apparti s-sitwazzjoni diżastruża li hemm bħalissa fl-Isptar Mater Dei b'diversi pazjenti jirataw il-kura fil-kuriduri tal-isptar.